Jismu Lori Zerafa, ir-raġel li miet tard il-ġimgħa fil-għaxija fil-fabrika ta' Magro Brothers li tinsab fix-Xewkija, każ li seħħ ftit wara s-7 ta' filgħaxija fiż-żona industrijali. Kollox jindika li r-raġel kien għadu kemm niżel mit-trakk li kien qiegħed isuq u għax raġuni trakk mexa lura bil-konsegwenza li l-vittma nqabad bejn l-istess trakk u l-ħajt. Fil-post issejjaħ tim mediku mill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili sabiex jassistu. Iżda sfortunatament ir-raġel kien ċertifikat mejjed fil-post. Il-mewt ta' dan il-ħaddim Mawċi ġabet magħha bosta reazzjonijiet fuq il-medja soċjali fosthom il-qraba ta' Lori Zerafa. Fuq Facebook, Georgiana Camilleri, oħt il-mara tiegħu, qalet li issa Lori jinsab fejn bintu u jista' jannaqal l-ewwel darba. Camilleri tikteb illi il-bambin issa għandu anġlu ieħor fil-ġnien tiegħu u talbet lil Lori sabiex jieħu ħsieb lil martu u lit-tifel mill-ġenna. Intant kollox qed jindika li Lori Zerafa ma kienx impjegat tal-kumpanija Magro Brothers, iżda hu kien jaħdem ma' kumpanija li tiġbor l-iskart f'Għawdex u kien propju għal din ir-raġuni li kien fil-post bl-skip loader. Il-Maġistrat tal-Assa Briġit Sultana ġiet infurmata bil-każ u ħatret inkjesta fil-waqt li l-investigazzjonijiet min-naħa tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Għaddejjin ukoll investigazzjonijiet separati mill-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol.